Membri tal-amministrazzjoni tal-Partit Laburista żaru l-Playcon, l-avveniment ewlieni għall-lob diġitali, l-esports u l-iżvilupp tal-lob diġitali li qed tittella fl-MFCC f'Taqali. Dawn kellhom l-opportunità li jaraw u jitkellmu ma' bosta esibituri li f'din ir-raba edizzjoni kienu jgħoddu ma' 60 wieħed fuq spazju mifrux fuq 7500 metru kwadru fil-waqt li jingħataw spjegazzjoni tal-inizjattivi u l-attivitajiet li qed jittellaw fil-Playcon li din is-sena reġa' tattirat eluf ta' viżitaturi. Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista faħħar l-impenn li qed juru l-organizzaturi tal-Playcon għax qalu avveniment siewi għall-pajjiż minħabba li qed jesponi l-potenzjal ta' din in-niċċa ekonomika ġdida maħluqa minn Gvern Laburista u li qed tikber brata maġla fl-ekonomija globali. Intqal ukoll li din in-niċċa ekonomika qed tattira investiment kbir lejn Malta kif ukoll qed jinħolqu impjiegi ta' kwalità. L-imħabba għall-gaming hija xi ħaġa li tista' twassal ukoll għall opportunitajiet kbar kif diġà ħaduhom ukoll diversi Maltin u għawċin. Allura din hija vetrina sabiħa ħafna li turi wkoll il-viżjoni illi Gvern Laburista ħolhom fl-2013 u llum il-ġurnata għandna xi ħaġa bħal di reali fejn qegħdin naraw anke kumpaniji barranin li qegħdin jiġu f'Malta jinvestu u jkabru l-operat tagħhom f'pajjiżna. Dwar dan tkellem ukoll il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista, Leonid McKay. Bħala Partit Laburista nemnu f'dan is-settur u għandna nkomplu investu f'setturi simili li fihom jistgħu jaħdmu persuni li jistgħu anke jaqdu il-matematika mal-arti u allura rridu nkomplu naraw li dawn l-industri kollhom ukoll żgħażagħ u persuni jistgħu jidħlu iktar il-qudiem fihom.